Il-Parlament Malti se jibda jiddiskuti bidliet revoluzzjonarji maħsuba biex jassiguraw ugwaljanza f'kull qasam tal-ħajja, fost l-oħrajn bit-twaqqif ta' kummissjoni ġdida għad-drittijiet tal-bniedem u l-ugwaljanza. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis mistenni jippreżenta żewġ abbozzi bilan li tissaħħaħ il-liġi Maltija fis-settur tal-ugwaljanza filwaqt li ġie provdut ħarsien legali għal vittmi tad-diskriminazzjoni. Bit-trasparenza, il-Kummissarju li se jmexxi din il-Kummissjoni ta' 8 membri se jintgħażel wara konsultazzjoni pubblika u n-nomini kollha siġu skrutinizzati mill-Kumitat għal ħatrit pubbliċi tal-Parlament. Il-Kummissjoni se jkollha ħarsien konstituzzjonali u se taqgħod taħt il-Parlament biex tassigura awtonomija sħiħa. Il-Kummissjoni se taħdem kontra d-diskriminazzjoni f'kull livell tal-ħajja billi tipprovdi rimedji lil dawk li b'xi mod jew ieħor jiġu diskriminati. Fost l-oqsma li se jiġu indirizzati hemm il-fastidju, in-nuqqas ta' proviżjoni ta' akkomodazzjoni raġonevoli u l-kliem u l-imġiba ta' mibeda. Mal-gazzetta kulħadd il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis għalli bħalma diġà sar tul dawn l-aħħar snin pajjiżna qed jaqbes l-istandards Ewropej u internazzjonali fil-qasam filwaqt li tenna kif il-prijorità ewlenija hija dik li titjib il-kwalità tal-ħajja għal kulħadd biktar ugwaljanza f'kull aspett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.